It-temp iħollu jorbot ħafna aspetti tal-ħajja. L-attività fil-port tal-imġar u ċirkewwa fl-aħħar 30 kienet ferm aktar biżla minn ġranet tal-ġimgħa l-oħra, speċjalment minn jum il-ħelsien sal-ġimgħa l-kbira. It-temp instabbli ta' dawk il-ġranet b'xita u riħ qawwi u kiesaħ jidher li żamm ħafna nies il-bogħod milli jivvjaġġaw lejn Għawdex. Operaturi turistiċi qalu lil TVM News li matul il-ġimgħa mqazza it-turiżmu f'Għawdex straħ fuq Maltin u turisti li kellhom akkomodazzjoni bbukjata minn qabel. Komplew jgħidu li dawk li jħallu għall-aħħar biex jibbukjaw u dawk li jivvjaġġaw għal ġurnata għadu lura milli jaqsmu l-fliegu minħabba t-temp. Qalu li x-xogħol beda jiċċaqlaq sew minħatt il-għajt. TVM News tkellem ukoll ma' Joe Muscat, il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu f'Għawdex, il-GTA, li għandha l-polz tal-operaturi turistiċi fil-Gżira. Ikkonferma li t-temp xitwi tal-ġimgħa l-oħra ħalla effett. Esperjenzajna riħ, xita u anke ksieħ u dan ukoll affettwa l-andament turistiku matul dawn il-ġranet, mod speċjali qabel ħadd il-għajt. Iżda minn hemmhekk lura qegħdin ninnutaw li l-andament laħaq l-aspettattivi tal-istabbilimenti turistiċi tant illi qegħdin jirrapportaw illum il-ġurnata il-livelli tas-sena l-oħra. Qal li l-istabbilimenti tal-akkomodazzjoni bħalissa għandhom klijentela tajba, l-istess l-istabbilimenti tal-ikel b'mod speċjali l-ikla tal-għajt f'nofsinhar. Kellna numru ta' attivitajiet ta' parties illi ġibu lejn Għawdex klijentela forsi pjuttost differenti fis-sens li kienet klijentela żagħżugħa l-iktar mod speċjali dawk Maltin. Dawra ma' Għawdex uriet preżenza tajba ta' nies speċjalment fir-Rabat, ix-Xlendi, Marsalforn, Spazji Miftuħa u l-Kampanja. Il-wiet ta' Marsalforn kien fih għaxqa mimli tfal u familji għall-attività Ejja Skopri, organizzata mill-Kunsill Lokali taż-Żebbuġ u finanzjata minn Xjenza Malta, billi ingħata enfasi għas-suġġetti STEM permezz ta' inizjattivi edukattivi u interattivi. Il-qofol kienet tfittxija mit-tfal għal bajt tal-għajt illi nislet fihom ħafna entużjażmu u sens ta' avventura. Għal min ifittex inizjattivi partikolari, Għawdex ma jiddiżappuntax. Is-sibt li ġej fil-għaxija sqaqien. 14 il-sqaq f'San Lawrenz ser jinbidlu f'bejt ta' attività kulturali varjata minn mużika rock, folk sa klassika, wirjiet ta' pupazzi, arti u skultura, kant, sfin, drama u ikel.